Fil-ġimgħat li ġejjin se jibda il-proċess biex isiru il-bidliet fil-liġijiet tal-ippjanar ħalli il-Gvern jissiġilla iċ-ċertezza u s-serħan tal-moħħ li Ħondoq ir-Rumien ma jkunx żviluppat. Dan u l-pass li jmiss fil-ġlieda għal ħarsien ta' dan il-post pittoresk fil-Gżira Awċija. Dan kien il-messaġġ importanti u ċar li għadda il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li għamel f'Ħondoq ir-Rumien fil-limiti tal-qala. Dr. Abela spjega li din id-deċiżjoni li titreġġa lura dak li messu ma sar qatt. Jiġifieri li fl-2006 iddaħlet bidla fil-pjan lokali li ffaċilitat li jista' jsir żvilupp konsiderevoli f'Ħondoq. Sostna li d-direzzjoni li issa qed jagħti il-Gvern ibidla oħra importanti li tippreserva l-Gżira Awċija u li fl-interess tal-familji fosthom Awċin u l-komunità tal-qala b'mod partikolari. Il-Prim Ministru innota li d-deċiżjonijiet mill-2013 il quddiem tal-Awtorità tal-Ippjanar u tal-Qrati ċaħdu dan l-iżvilupp, iżda bħalissa m'hemm xejn xi jżomm milli tidħol applikazzjoni oħra għal żvilupp f'Ħondoq ir-Rumien. Għalhekk tenna li hu meħtieġ li kontra dawk id-deċiżjonijiet passati li taw valur akbar lill spekulaturi issa jintbatt sinjal qawwi favur l-interessi tan-nies u aċċess mingħajr xkiel għal bajja f'Ħondoq. Dr. Abela innota li prinċipju ewlieni f'ħidmet dan il-Gvern kien dejjem konsistenti kontra żvilupp f'dan il-post, anke kif kien wiegħed fil-manifest elettorali Malta flimkien. Il-Prim Ministru Robert Abela ratħaj lis-Sindku tal-qala Paul Buttigieg għal ħidma mingħajr qiegħda biex jiddefendi lil Ħondoq minn żvilupp. Fis-sit ta' Ħondoq ir-Rumien, il-Prim Ministru Abela innota li fuqar tal-Gvern li kienet ilha abbandunata sar l-ewwel reverse osmosis għal Għawdex, impjant state of the art li sar b'investiment ta' 11 miljun euro u qed jiżgura l-Awċin sors indipendenti ta' ilma ta' kwalità li fost oħrajn jasal fid-djar. Dan l-impjant se jkompli isaħħaħ l-effiċjenza tiegħu b'aktar investiment frott il-fiduċja li ntwered fil-Green Bonds li l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ħarġet valur ta' 25 miljun euro u li nħatfu minnu fih. Il-Prim Ministru Robert Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri u s-Sindku tal-qala Paul Buttigieg.